Il-Pulizija qed tinvestiga allegazzjoni li l-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet James Piscopo wieħed min-nies l-aktar qrib ta' Joseph Muscat ħebba ma' 600,000 euro f'kont bankarju barra mill-pajjiż. L-informazzjoni ġiet moddija lil pulizija minn ħadd Keith Schembri, l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat. Żvelat dan il-gazzetta Sunday Times of Malta fejn ikkwotat numru ta' sorsi li qalu li Keith Schembri rrid juża lil Jorgen Fenech biex jikxef lil Piscopo mal-mezzi tax-xandir. Dan kien f'Jannar tas-sena li għaddiet ferm qabel ma kien hemm l-isblokk fl-investigazzjonijiet u l-arrest ta' Jorgen Fenech brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Ikkuntattjat mill-gazzetta Piscopo ċaħat li kellu xi rabta ma' dawn il-flus f'kont f'bank bbażat f'Jersey u ma rridx jispekula dwar jekk l-allegazzjoni dwaru ġietx imxerda minn Keith Schembri, iżda ikkonferma li dak iż-żmien xi ġurnalisti kienu avviċinawh dwarha. Sorsi qrib il-Partit Laburista qalu li kien hemm disgwit bejn Schembri u Piscopo lura fl-2016, meta Piscopo, dak iż-żmien kap eżekuttiv ta' Transport Malta, kien beda jipponta biex jieħu post Keith Schembri bħala Chief of Staff. F'dak iż-żmien Schembri kien qed jieħu trattament mediku għal kundizzjoni serja u skont il-gazzetta Malta Today parti mit-trattament li rċieva fil-Mayo Clinic fl-Istati Uniti kien parzjalment finanzjat minn Jorgen Fenech. Wara l-arrest tiegħu f'Novembru tas-sena li għaddiet Jorgen Fenech qed jimplika involviment ta' Keith Schembri fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia hekk kif il-kabinett ta' Joseph Muscat ma approvax it-talba għal maħfra presidenzjali. Sadattant waqt il-programm Insights fuq l-Istazzjon Nazzjonali, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa qal li l-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet dwar tarif li nkiseb mingħand Melvin Teuma.